Il-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi ħabbar li l-Gvern qed jagħti impenn ċar li l-art proprjetà tal-Gvern fiż-żona magħrufa bħala tal-Bebbux fiż-Żurrieq se tintuża biss għal proġetti ta' benefiċċju soċjali u taħtieġa għall komunità tal-istess lokal. Din il-pożizzjoni ttieħdet wara li ġiet meqjusa s-sottomissjoni magħmula mill-Kunsill Lokali fil-proċess tal-applikazzjoni quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar. Din l-applikazzjoni saret biex ikun stabbiliti t-toroq l-użu l-għoli tal-bini fiż-żona. Fl-2006 Gvern Nazzjonalista mmexxi minn Gonzi PN u b'George Puluccino bħala Ministru għall-Ambjent kien daħal din l-art fiż-żona tal-iżvilupp bit-tibdil li sar fil-pjani lokali tal-Inħawi bħall-bqija tal-pajjiż bil-liġi tar-razzjonalizzazzjoni taż-żoni tal-iżvilupp. Issa permezz ta' sqarrija l-Gvern għallu kommess li din l-art tibqa' proprjetà tiegħu. Dwar l-aħjar użu ta' din l-art il-Gvern se jkun qed iqis li ma' proġetti bi skop soċjali u għall-benefiċċju tal-komunità taż-Żurrieq huma meħtieġa. Fi żmien li ġej il-Gvern se jkompli b'aktar diskussjonijiet fost l-oħrajn mal-Kunsill Lokali taż-Żurrieq kif diġà kellu qabel il-pożizzjoni li dan is-sottometta mal-Awtorità tal-Ippjanar. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi qal kif fid-dawl ta' dan se jkun qed isiru sottomissjonijiet meħtieġa biex l-Awtorità tal-Ippjanar tkun informata bil-pożizzjoni tal-Gvern biex jitqisu fil-konsiderazzjonijiet tagħha dwar l-applikazzjoni. Din hija għażla li qiegħda ssir u fil-fatt se tkun qiegħda tiġi wkoll ikkomunikata lill-Awtorità tal-Ippjanar fil-proċessar ta' din l-applikazzjoni pendenti biex bekk ikun ċar x'inhi d-direzzjoni li qed jagħti l-Gvern dwar l-użu ta' din l-art. Dan qed isir wara anke li saret konsultazzjoni u diskussjoni mal-Kunsill Lokali kif ukoll ittieħdet nota tal-pożizzjoni tal-Kunsill Lokali li tresqet diġà mal-Awtorità tal-Ippjanar, però tajjeb li nfakru illi din iż-żona ġiet dikjarata bħala żona tal-iżvilupp permezz tal-Local Plan tal-2006 fejn hemmhekk dan l-art ġie dikjarat biex ikun tajjeb għall-iżvilupp. Però l-Gvern qed jillimita b'mod ċar x'użu jista' jsir fejn jidħol l-art tal-Gvern.